Tul din is-sena skolastika it-tfal kollha tal-iskejjel primarji f'Malta se jkunu jistgħu jidħlu b'xejn fit-22 sit ta' Heritage Malta fi kwalunkwe ġurnata tas-sena. Minn barra dan sa massimu ta' żewġ adulti li jakkumpanjaw dawn it-tfal ikunu jistgħu jidħlu b'nofs prezz. Kenneth Gambin, kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, innota kif dan se jiftaħ aċċess iktar faċli biex it-tfal u min jakkumpanjahom iżuru dawn il-postijiet monija bl-istorja. L-assets ewlenin ta' dan l-wirt kulturali qegħdin fidej Heritage Malta biex tamministrom f'isem il-poplu Malti. U allura huwa mhux biss dritt, imma naħseb huwa obbligu tagħna kollha li dan il-wirt ingawduh. Kulħadd huwa mistieden l-istudenti tal-iskejjel primarji kollha biex jiġu meta jridu, jmorru fejn jridu, kemm il-darba jridu u jgawdu mill-wirt tagħna l-Maltin kollha. It-tfal jistgħu jidħlu f'din l-iskema billi japplikaw għall-kard fuq il-website ta' Heritage Malta, fejn diġà qed jintwera interess, kif minn madwar 24,000 tifel u tifla eliġibbli ġew ma' madwar 4,000 dawk li applikaw. Il-Ministru Owen Bonnici faħħar din l-inizjattiva li biha l-wirt kulturali Malti ikun dejjem iktar qrib il-poplu, filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Chris Saġus saħaq dwar l-importanza t-inizjattivi ta' tagħlim informali bħal dawn fejn it-tfal jikbru u jitalmu lil hinn mill-bankijiet tal-iskola.